F'artiklu fit-Times id-deputat Laburista Alex Muscat enfasizza dwar l-ingan tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista meta titkellem fuq id-dejn nazzjonali u titkaża li dan ilaħħaq mal-11 biljun euro llum il-ġurnata, b'riżultat ta' numru ta' kriżijiet internazzjonali fejn il-Gvern kellu jintervjeni biex żamm l-akbar stabbilta u anke tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Muscat sostna li l-aġir nazzjonalista mhuwiex il-mod kif tanalizza d-dejn nazzjonali, jekk mhux biex tinganna u tipprova tiskurja xi punti politiċi. U nnota li bl-istess scale dejja il-Latvja pereżempju għandha kważi d-doppju tad-dejn għax ilaħħaq mal-20 biljun euro. Minkejja dan enfasizza li meta tqabbel dawn l-ammonti mal-kejl tal-ekonomija u l-ġid nazzjonali, isib li kemm il-Latvja kif ukoll Malta għandhom persentaġġ ugwali, għax il-pis tad-dejn jiddependi fuq kemm tista' tħallsu u mhux l-ammont innifsu. Muscat kiteb kif id-dħul tal-Gvern Malti aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jikber, propju għax l-ekonomija tagħna għaddejja b'mod b'saħħtu u għaddejja tajjeb għax l-infiq u l-ispiża huma mill-aktar meqjusin mill-amministrazzjoni. F'dan il-kuntest Muscat innota kif fl-aħħar kampanja elettorali l-ispiża tal-Gvern żdiedet b'1.7% biss. Dan meta fi żmien kampanji elettorali ta' żmien Gonzi PN fl-2008 u fl-2013 l-ispiża kienet żdiedet b'16.1% u b'11.3% rispettivament. Muscat fakkar ukoll kif il-kelliema nazzjonalisti jitkażaw b'kemm in-nefqa fuq imax fuq id-dejn nazzjonali. Dan meta din tammonta għal 1.2% tal-ġid nazzjonali. Waqt il-fakkar kif fl-2012 dan il-pis kien darbtejn u nofs aktar, jew 2.9% tal-ġid nazzjonali ta' dak iż-żmien. Tenna li dak li ma jsemmux il-kelliema nazzjonalisti u li l-ispiża kapitali f'5 xhur diġà laħqet 395 miljun euro, grazzi għall-investimenti massiċċi nazzjonali bħat-tieni interconnector, waqt li komplew jitjiebu l-benefiċċji soċjali speċjalment il-pensjonijiet. Dan fi żmien meta madwarna qed tirrenja biss l-awsterità. Għaldaqstant Muscat temm jisħaq li l-istess ċifri uffiċjali jistgħu biss jikkonfermaw kemm il-Gvern Laburista qed imexxi fl-interess tal-pajjiż u l-poplu tiegħu.